Tul din is-sena l-Awtorità tal-Istandards għal persuni anzjani wettqet aktar minn 660 ispezzjoni fid-djar tal-anzjani u servizzi ta' kura li qed joffru l-klijenti tagħhom. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għas-Saħħa Ġo Bela u s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Merkin Paul Aġus Galja li qalu li din il-ħidma tikkonferma il-word ċentrali tal-Awtorità biex tassigura li kull anzjan jirċievi servizz ta' kwalità b'dinjità u rispett f'ambjenti siguri u regolati b'mod serju. Il-Ministru Abela spjega li l-Awtorità trid tassigura il-kwalità tas-servizzi permezz ta' dialogu, konsultazzjoni u anke riformi. Min-naħa tiegħu Aġus Galja saħaq li permezz tal-Awtorità jintbagħat messaġġ li l-Istat għandu obbligu morali li joffri mhux biss kura imma kwalità ta' ħajja li tixraq lil kull anzjan. Intqal li din parti mill-Viżjoni Malta 2050 fejn tkompli tinbena sistema ta' kura li taraf kull stadju tal-ħajja ta' kull persuna anzjana.